Fi frar l-att ta' nies li kienu qegħdin jirreġistraw għax-xogħol naqas b'84 persuna meta mqabbel ma' sena qabel. Dan ħareġ minn ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li minnhom irriżulta wkoll li fi frar li għadda kien hawn 1041 persuna li kienu qed jirreġistraw mal-Jobs Plus. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li kien hemm tnaqqis ta' 31 persuna jirreġistraw għax-xogħol fi frar meta mqabbel ma' xahar qabel jiġifieri Jannar. Ħareġ li kien hemm aktar irġiel jirreġistraw kważi 70% mill-nisa. Ħareġ ukoll li fi frar li għadda il-persuni b'diżabilità jirreġistraw għax-xogħol naqsu bi 23 persuna meta mqabbel ma' frar tas-sena li għaddiet. Dan hekk kif kollox ilaħqu il-233 persuna. Intant fi statistika oħra maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat ħareġ li Malta għandha it-tieni l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi fih dan iż-żona tal-Ewro. Dan hekk kif pajjiżna għandu rata 3% huwa biss il-Ġermanja li għandu rata inqas minn dik ta' Malta, punt wieħed ta' persentwal inqas. F'dawn iċ-ċifri ħareġ li r-rata ta' pajjiżna tisboqsow il-medja tal-pajjiżi taż-żona tal-Ewro hekk kif hija ta' 3.6% iżjed mir-rata ta' Malta.